minn xifti ġranet qabel, beda t-nemnim, għaxek beda, xuwa kanser tiegħi kien fix-sciatic nerve, fix-xatka. U beda jmisli ma' nervituri oħra, muskoli, etc. U dak kien iż-żmien ftit ġranet qabel li beda juri sintomi ta' t-nemnim, beda jittarax li l-ewwel beda swaba ta' saqajja, mbagħad beda jieħu l-qiegħ kollu ta' siqi u l-wiċċ, mbagħad baqgħet sal-kaf, sal-pexxun, u baqgħet sal-kubtejja, insomma dejjem tieqa din numbness. U mbagħad bdew ix-xokkijiet. U sakemm kont hemmhekk jiena l-ammont ta' uġieħ li kelli kien indeskrivibbli. Però dejjem ngħid kont inħoss fil-fatt kont naħseb li huwa xi nerv maqrus. Għax huwa l-istess sintomi tista' tgħid, mentri kien il-kanser qed jippuxja fuq jagħmel pressure fuq ix-xatka. Ovvjament kun qiegħed f'ambjent temmek li inti tibqa' għaddej, titturi b'saħħtek, kemm inti b'saħħtek. Hemm il-filming għaddej ħin kollu, hemm nies li ħin kollu jaraw kif ħabdu miegħek u jneħħulek il-moral tiegħek biex inti tirtira u hekk taf kif qiegħed f'ambjent f'logħba, kompetizzjoni, isek survival of the fittest. Pratikament. U bqajt sejra sal-aħħar kien hemm xi ħaġa żgħira li missjajt pereżempju tar-roti għax kellna sigħat twal bir-roti u prattikament jien bdejt naqdef b'siq waħda.